Se npoġġu l-ambjent fl-ogħla priorità fejn inbidluh f'mutur ekonomiku ġdid, fejn il-ħarsin tal-ambjent ma jkunx aktar kontra l-iżvilupp, iżda nbidluh f'sors li nattiraw industri innovattivi ġodda. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta wieġeb il-mistoqsijiet li sarulu mill-ġurnalist Kert Sansone waqt il-Festi tal-Indipendenzi fuq il-Fosos tal-Furjana. Partit Nazzjonalista diġà iddikjarajt illi l-ambjent ħajkun mhux priorità imma fost l-ogħla prioritajiet. Mhux ħalli jwaqqaf l-iżvilupp għax jista' jkun ukoll ġeneratur tal-ekonomija. Adrian Delija tkellem dwar il-proġett tal-iżvilupp li tressaq f'Pembroke. Huwa qal li jinsab infurmat li dan il-proġett tal-iżvilupp ma ġiex propost skont ir-regolamenti u għalhekk ir-rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli se tkun qed tivvota kontra dan il-proġett għaliex kif propost mhux fl-interess tar-residenti. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iressaq ukoll il-quddiem proġett ġdid tat-trasport pubbliku li jkun wieħed nadif sabiex tissolva l-problema tat-traffiku fit-toroq, dan biex ma jibqax ikollna raba l-ar arja fl-Ewropa. Illi l-nistana mhux inżidulhom it-taxxi, imma jekk jista' jkun intuhom trasport illi jkun l-aqwa, l-iktar wieħed nadif u l-irħas fl-Ewropa jekk mhux fid-dinja. Għandna obbligazzjoni li naraw illi f'dal pajjiż verament jekk nemmnu fina nfusna insibu soluzzjonijiet li jeżistu bit-teknoloġiji li hawn illum hawn soluzzjonijiet. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed juża r-riżorsi naturali sabiex tinħoloq enerġija alternattiva biex jattira investiment innovattiv li jwassal biex il-pajjiż isir aktar ħadrani. Dan bil-kontra tal-gvern li sal-lum dwar l-enerġija ma ġab xejn li f'kuntratti moħbija li ma sarrux fl-aħjar interess tan-nies. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jġib l-investiment ġdid li ma jkunx biss il-beħ tal-passaporti u qal li l-Partit Nazzjonalista kien il-partit li ġab l-indipendenza u għalhekk qatt ma jista' jkun favur il-beħ tal-identità tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru għandu jkun statesman u mhux salesman tal-passaporti. Il-gvern tat l-esperijiet li l-min lanqas biss kellu ġurnata waħda esperjenza f'dan is-settur u għalhekk huwa mar il-qorti biex din tiddikjara null il-kuntratt mal-Vitals u l-isptarijiet jerġgħu jingħataw lura lin-nies. Ftaħt kawża biex inwaqqa kuntratt ta' 2 biljun euro bir-responsabilità kollha illi dik iġġib magħha għax dak huwa serq tal-poplu, dak huwa serq tal-Maltin u l-Awċin, dak huwa illi ħadilna is-settur tas-saħħa u għan-obbligu inġibuh lura u nrodduh il-Malta u l-Għawdex tagħna. Diġà bdejta ħankompliha u nibqa' sakemm jirnexxilna inġibu lura dak li huwa tagħna. Adrian Delija qal li matul iż-żmien gvernijiet nazzjonalisti irnexxuhom jattiraw lejn Malta setturi ekonomiċi ġodda li għadhom qed joffru postijiet tax-xogħol liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Huwa qal li l-Gvern Laburista ma attirax setturi ġodda innovattivi u minflok hawn iċ-cheap labor u qed ikabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni u mhux bil-produzzjoni. Dan meta l-Gvern irid iġib 70,000 immigrant mingħajr pjan li se jaffettwaw fin-negattiv il-prezzijiet, il-pagi u l-kirrijiet u x-xogħol. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista kien il-partit li ġġieled għall-libertà tal-espressjoni f'Malta, mhux bħal Gvern Laburista li jrid jagħlaq dawk li ma jaqblux miegħu. Huwa qal li meta nqatlek Defni Caruana Galizja inqatel id-dritt tal-libertà tal-espressjoni u dan b'teddida għad-demokrazija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid jara tibdil fil-Kostituzzjoni biex jissaħħu l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna għaliex dawn inħatfu mill-Gvern. Gvern serju għandu jirreżenja l-Kummissarju tal-Pulizija s'April. Għandu jara li mhix tenibbli l-pożizzjoni tal-Avukat Ġenerali s'April, għandhom jirreżenjaw Konrad Mizzi u Keith Kembri li għandhom l-istess kumpaniji li ġew Muscat ħallas €1,000,000 minn flusna biex jgħidilna li mhux tiegħu.